di, Għaxek namillom il-da jibżaw, Pep, ħat ma jkun li t-jersaq leja. Ulem, tibżaw, Peppi! Ilek tamel surprises jien iffissat fuqek! Bis-serjet, Inti surprise għalija! Kan għasirt nanqek. Le? Għaxin kalla nxelfek jew hekk. Kemm min sabiħ mill-viċin, Pep! Dur naqra, dur. Anka minn wara, isek karru trionfali sessjonija propja. Lisa, jien kollox għandi tiegħek, Pep. Għandi flok, għandi l-mag, għandi l-mendi, le, dik tiegħek żommi. Għandi boxer shorts u għandi miktub fil-qosor fuq. Kollox għandi fissat jien fuq. Qed jitbaċċa, xo? Naħseb taħt il-lejber, qed jitbaċċa. U vera, Pep, illi qed mur tiġri fil-ħodu timxi. Niprofa. Ija rak il-ħabib tiegħi. Kont miexi fej l-jun tal-Furjana. Jow tal-Belt, ma nafx ta' minnu eżatt. Ija rak da ħabib tiegħi provajtik daqta biba xu m'għandux grazzja miegħek. Isma' Pep, ejja nagħmlu logħba. Poġġjaw. Għan intervi, anzi, mux jaw, emmek jien noqgħod, mur hemm, mur fejdi. Noqgħod fuq netili? Mur sib ximkien ieħor. Għan intervistak, Pep. Għajde. Lek qed nagħmlu karru tal-karnival jixbħek. Le. Jgħot jamelek kara jiberra u jikdem idu. Iberra u jikdem idu. Ek sabiħ, ħajkun. Għan ibda nisaqsik il-mistoqsijiet, Pep. Lest? Għafet iberra li. Għax ma nafx ġej. Kem inħobbok, Pepi. Thank you. L-sponsors ma tanċu ħobbuk li. Għax taf ġilom l-ismijiet kolla. Eżebju għen għamlu competition zaħira. Kif tajt? Blue? Creek. Kważi, bravo. Oħra, Schwarz? Sineker? Le! Schwarz koffa minna! Ma ġara xej. Kemmu xellu mil-viċin. Infissaw fuqek. Oħra, Pepejek. Inti veru li inti vegetarian? Ija. Imma xtħob l-annimali? Ija. Mux vera. Inti tobot il-pjanti, vera. Rajtek jina. Kitaf u r-roundabout għal-ormi għabad għaxtilom, rajtu kemmu wahda. Mistoqsija oħra, Pep. Ma kemmu xelu. Pep, inti għandek kelb, u vera. Xismu? ċikku. U veru li darba gidem lil George Pulicino minn dakinhar ma kienx iktar kelb. Isma' Pep, tal-axħar, qed tibdew jħallsu li blikra għandir da, ersqu lem, hekk. Ara Pep, inti kollox inħobb fik. Barra meta tisfen, naqra. Ġib dak. Ġibuni. Fejnu Vince? Jistrina kemm int magħluf fil-verità int. Kemm mur dak ilu miegħek mill-ewwel programm? Ejja. Tista' tieħ xi ħaġa miskina. Strina miskin. Sorry, ma tdoqlux waħda hu. Il-kuġinġirjani fissa fuqha. U li tagħmel iċċaqlaq magħha tajjeb. Ara 1, 2, 3, ejja. Tajjeb. Vince, murħu xi ħaġa murik. Pep, tisfinx, isma' minni. Isek web minn dawk il-Father Christmas Sleepy Morales fil-mili propja. Għalaw għantik bewsa. Jina nħobb inti tħobb, Pep. Ciao, bye!